Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jgħid li l-Gvern kien qed jagħti l-impressjoni li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma għolew minħabba l-prezz internazzjonali taż-żejt. Iżda fil-jiem li għaddew il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech qal li l-kontijiet għolew minħabba d-deficit. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat ikkwota lil Tonio Fenech meta fuq ix-xandir tal-Istat qal li l-Gvern ħa miżuri fosthom bit-tariffi tad-dawl u l-ilma ħalli d-deficit jinżel taħt 3% kif titlob il-Kummissjoni Ewropea. Illum għandna l-ogħla kontijiet tad-dawl u ilma fl-Ewropa fi żmien meta l-kontijiet qed jgħeddu l-impjiegi. Ikun wieħed lill-poplu Malti wawċi li aħna ħankunu spalla ma' spalla mal-poplu nhar il-ħadd li ġej u ħankunu spalla ma' spalla mal-poplu anke l-ġurnata ta' wara fil-Parlament meta ħajkun hemm il-mozzjoni tagħna li ħadd tkun ippreżentata għal dan il-mod. Dwar il-protesta ta' 11 Union fil-Każin Nazzjonalista tax-Xara tkellem il-wib tal-Grupp Parlamentari tal-Gvern David Agius. U l-ebda General Workers Union bil-protesti tagħha mhux se tellifna milli aħna nagħmlu dak li għandna bżonn nagħmlu għal pajjiżna. David, vera, proset tal-intervent tiegħek. Min barra l-kritika li għamel Joseph Muscat għad-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Gvern, tkellem ukoll dwar il-proposti li l-Partit Laburista qed jagħmel biex jitnaqsu l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Tajnijom soluzzjonijiet, tajnijom ednilhom fil-diskors tal-budget, jekk tridu bidla fil-formula tistgħu tnaqsu l-kontijiet bi 15 miljun. Bidla fil-formula, ednilhom f'Novembru li għadda, illum qegħdin frar ma merewx kelma waħda milli għedna. Immissa joħroġ Tonio Fenech jgħidilna aħna l-kontijiet minħabba d-deficit. Meta wara nofsinhar il-Ministeru tal-Finanzi ħareġ stqarrija biex iwieġeb għad-diskors ta' Joseph Muscat imkien ma ċaħat li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma għolew minħabba d-deficit tal-Gvern.